F'Malta waqt it-tieni gwerra dinjija kien hawn żewġ gazzetti li jiġu ippubblikati ta' kuljum it-Times bl-Ingliż u l-Berqa bil-Malti. Dawn il-gazzetti baqgħu jiġu ippubblikati kuljum tul il-gwerra u jagħtu stampa ċara ta' x'ġara f'dawn iż-żminijiet diffiċli. Il-lettur fl-Università ta' Malta, Martin De Battista, għamel riċerka li fiha jitfa' dawl fuq il-ħajja u l-esperjenza tal-gazzetti f'din l-epoka. Din ir-riċerka bdieha għat-teżi tiegħu u wara ippubblika fi ktieb bl-isem ta' The Front Page on the Front Line, The Maltese Newspapers and the Second World War. Dak iż-żmien il-gazzetti kienu joħorġu biss b'4 paġni minħabba kien hawn nuqqas ta' karta u rridu jibżgħu għaliha. Kien hawn ukoll problemi tal-inka, allura rridu kemm jista' jkun naqsu r-ritratti u kienu jżommu biss it-test. Però bħala esperjenza ta' gazzetti ġifieri huma għajn ta' informazzjoni importanti għax dawn mhux biss kienu jirriflettu il-propaganda ta' dak iż-żmien, imma kienu jirriflettu wkoll x'kienu qed jaħsbu n-nies. U semma xi stejjer li ħarġu f'dawn il-gazzetti. Pereżempju, il-kritika li kienet issir kontinwament dwar nuqqas ta' shelters fil-bidu tal-gwerra, kritika kontra l-kwalità tal-ikel fil-Victory Kitchens, xi ħaġa li aħna l-Maltin ġa konna nafu dwarha imma anke l-editorjali tal-gazzetti insibu fihom ukoll. Però mbagħad għandek element ta' propaganda, pereżempju il-letar editorjali li jgħajru l-Italjani illi huma kodardi, illi daw malli jaraw il-fighters li telej minn Malta u jisparaw il-kanuni tagħna dawn idawru dembhom, jew inkella l-flotta Taljana din dejjem fil-port ma trix tiġġieled anke kontra l-Ġermaniżi li konna propaganda tagħna kienet tgħid li dan ma kinux jemmnu falla kienu kontra l-Kristjani. Wara l-1943 il-gazzetti bdew ibidlu n-narattiva tagħhom dwar Malta, dan bit-twelid tal-Gazzetta tal-General Workers Union u anke meta twildet l-ewwel gazzetta favur il-Partit Laburista. Jiġifieri naraw ukoll illi kien hemm bidla profonda fil-qasam tal-ġurnaliżmu Malti li dak kellu jibqa' sejjer ukoll għal ġlidiet li kellna fis-snin 50 u 60 biex aħna nieħdu l-indipendenza. F'dan il-ktieb wieħed jista' jsib fost l-akbar episodji tul il-gwerra fosthom loti tal-George Cross mir-Re Ingliż.